Seta kien hemm momenti fejn il-Partit Nazzjonalista ħaseb li jieħu passi bis-serjetà kontra Samuel Azzopardi li saq taħt l-effett tal-alkoħol u war minn hekk irrifjuta li jagħmel it-test tan-nifs. Iżda dan kollu sfuma fix-xejn għaliex il-Partit Nazzjonalista ma sabx il-kandidati li xtaq fuq Għawdex u għalhekk fi kliem imkejjen nitkellmu magħna ma setgħux jitilfu lill-avukat Azzopardi wkoll. Fuq Għawdex il-Partit Nazzjonalista għandu problema kbira. L-eks-Ministru Giovanna De Bono mhux se tkun kandidat. Għalkemm dan mhux minħabba l-allegat każ tax-xiri tal-voti b'xogħol pubbliku, iżda x'iddeċidiet li tirtira. Il-Partit Nazzjonalista qed ifittex kandidat jew tnejn ta' profil għoli u s'issa kienu rrifjutati kollha it-talbiet li saru mit-tmexxija. Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kienu ppruvaw jikkonvinċu lil psikjatra Anton Grech minħabba li huwa persuna popolari ħafna bix-xogħol professjonali illi jagħmel. Iżda kien kollu għal xejn. In-newsportal one.com.mt żvela li din id-darba daru fuq oħtu, l-avukat Georgine Grech. Kien irrapportat li fl-aħħar jiem tela Għawdex biex jipprova jikkonvinċi għal-eks Kummissarju Ewropew Joe Borg li jmexxi l-Kummissjoni għall-approvazzjoni tal-kandidati. Tkellmet magħha wkoll is-Segretarju Ġenerali Rosette Take għalkemm sa issa dan mingħajr suċċess. Quddiem dan kollu mar tajjeb Samuel Azzopardi għax il-Partit Nazzjonalista irraġuna li ma jistax jitlef avukat li huwa wkoll sindku anka jekk għandu mdendla fuq rasu sentenza tal-qorti niratu jeħel multa u saħansitra sospensjoni tal-liċenzja. Fid-Dar Ċentrali għadha dduru koll idea li jekk kollox jieqpa kif inhu f'Għawdex jikkontesta l-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Dan mistenni jkun interpretat mill-istrateġisti tal-partit bħala sinjal ta' kemm Għawdex li fl-aħħar elezzjoni ntrebaħ mill-Partit Laburista qed jingħata importanza. Għalkemm il-verità hi li jaf Busuttil se jkun qed jimla toqba li ma rrid jimla ħadd.